kulħadd semma futawni aktar arfin ma serja tant qablu biħin wara pal-isbaħ snin naraf l-użu tiegħu għax huwa mera ta' destin fuq nfassal il-futur u bħajti nirbaħ aktar ħin. Il-muftiħ jinsab f'idejja nażej l-aħjar ġie kemm nesplora waqt li nikber nikseb dak li nixtieq. Il-muftiħ bħal tama ġdida li żgur ma nitlaqat il-ħolbi lest inwettaq nissorprendi lil kulħadd. Il-muftiħ ġortol soqol ta' deċiżjonijiet bis-sekkin tinsa sewwa ċert li jinħolqu dan ta' żliet għaraf l-użu tiegħu kapaċi tiftaħ tant bibien kull ċans int għandek taħtaf bħalma qiegħda nagħmel jien. Il-muftiħ u ħabib qatt titilfu il-kontroll intom fidejk jekk ma xi sara qatt tiltaqa' taraf tqum fuq riġlejk ngħidlek tikber u titgħallem tkompli tiskopri int min int għax il-muftiħ bis-seħel tiegħu ħajjigwida jsaħħaħ l-istint. Il-muftiħ jinsab f'idejja nażej l-aħjar ġie kemm nesplora waqt li nikber nikseb dak li nixtieq. Il-muftiħ bħal tama ġdida li żgur ma nitlaqat il-ħolbi lest inwettaq nissorprendi lil kulħadd. Dak li nixtieq il-muftiħ bħal tama ġdida